B'mod immedjat il-Gvern issospenda l-iskema ta' parkeġġ bil-ħin li ġiet introdotta unilateralment u mingħajr perjodu ta' prova adegwata f'Taslima u li qed tikkawża problemi għal kull min jipparkja fil-lokalità. Il-Ministeru tat Trasport u Infrastruttura, Segretarjat Parlamentari għall Kultura u Gvern Lokali, kif ukoll Trasport Malta se jkunu qed jibdew diskussjonijiet mal-Kunsill Lokali ta' Taslima, l-Assoċjazzjonijiet tan-Negozji u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Minnu fih beda xogħol dwar pjan komprehensiv dwar il-parkeġġ fiż-żoni differenti tal-pajjiż. Dan qed isir bħala parti mill-ħidma tal-Gvern biex jiffaċilita t-trasport jgħin lir-residenti u l-komunità kummerċjali f'diversi nħawi f'Malta u Għawdex. Aktar qabel l-MUT kellha tordna azzjonijiet industrijali fl-iskejjel ta' Taslima minħabba l-provvedimenti li ħall-Kunsill Lokali fir-rigward tal-iskema tal-parkeġġ. L-MUT appellat lill-Gvern u lill-Trasport Malta sabiex intervjenu fil-kwistjoni biex tinstab soluzzjoni. Sidan it-tant dalgħodu l-MUT ringrazzjat lill-membri tagħha, lill-Amministrazzjoni tal-Iskejjel kollha ta' Taslima, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni wara li l-azzjoni industrijali ta' tlieta filgħodu kienet ta' suċċess.